Fem xogħol ieħor pereżempju qed jiġu f'moħħi min jarma għall-festa pereżempju, jew min jagħmel il-volontarjat. Imma mhux sodisfazzjon. Eżatt, u dik sodisfazzjon li huwa simili ħafna għax-xogħol kważi kwalinkwa hobby tik kważi sodisfazzjon. aħjar mill-impjieg għax isek qed tagħmlu min jeddek mhux għax għandek bżonn tagħmlu x'hekk ma tagħmlux ħad tispiċċa biex tagħmlu periferija tal-fahar. Qegħdin nitkellmu li kull impjieg dik denjetà. Ma nistax taħseb li kollu? Le, meta jiġi abbużat, meta jiġi abbużat ħaddiem, tneżżaw mid-dinjità tiegħu ta' ħaddiem. Ma mbagħad hemm ċertu impjiegi li mhumiex abbuż espliċitu, jien naf xi ħadd pereżempju ma nafx daw il-films Amerikani fuq l-uffiċċju pereżempju tara xi ħadd hekk għaddej ġurnata sieħa mal-fotocopier. Toħroġ il-karta. Mhijiex abbuż. Imma laqqas hija xi font ta' ispirazzjoni. Għandek abbuż li huwa kulturali, pereżempju hemm postijiet ta' xogħol fejn jgħidlek pereżempju mis-7 sal-5, imma you are expected that you leave the job when you finish the job. So fuq il-karta qiegħda mis-7 sal-5. Imma ma jfissirx li ħadd ispiċċa. U kulturalment you are expected. Dak jista' jkun abbuż. Le ma jiena qed ngħidlek li pereżempju jiena kont naħdem f'fabbrika forsi speċa għal ħaddieħor forsi kien hija tagħtih xi xorta ta' milja. Lili kienet tiffrustrani ħafna, ġifieri kont nagħmilha purament għax kelli bżonn nagħmilha. Rajtu il-film ta' Charlie Chaplin? Hija, Insomma, wieħed tiċu għadel. Imma x'qed ngħidlek, jiġifieri l-alienazzjoni tal-impjieg. Imma id-dinjità mhux bil-fors titnissel mill-impjieg u naħseb li hemm impjiegi li tuk dinjità u tuk naf immigrant social worker pereżempju, inti huwa ċar ħafna. Inti meta tispjega li issa fuq daw third country nationals li inti askarek għalfejn tiddefendi, jew ma tant tħobbu xogħolok jew tant tħobb dak li xogħolok jista' jissarraf fih li titlila. Anka naħseb naqaġellit mill-ħamrun ta' sikkina nħoss. Mela, tlaqna?